Għall-ewwel darba tfal f'Malta għandhom ambulanza maħsuba lihom, ambulanza kolorita mimlija bit-tpinġija ta' qlub u animazzjonijiet oħra. Bekk hija ambulanza differenti minn dawk li s-soltu naraw fit-toroq tagħna. Din l-ambulanza se tkun qed tintuża mill-Malta Red Cross biex twassal lil pazjenti tfal. Fosthom meta jkunu sejrin għal kura barra minn Malta u għalhekk ikun hemm bżonn vjaġġ mill-isptar Mater Dei għall-ajruport. Robert Brinkaw, direttur tal-operazzjonijiet tal-Malta Red Cross, spjega li x'din l-organizzazzjoni mhux governattiva ħasset il-ħtieġa li għandha tagħmel dan l-investiment. L-ambulanza ġiet attrezzata biex kemm jista' tkun xi ħaġa iktar ta' pjaċira lihom, kif ukoll biex nippruvaw jinsew naqra minn dak li jkun għaddejjin. Id-dissin li qed jagħti dera isbaħ lil din l-ambulanza sar propju mit-tfal stess li għandhom bejn 3 u 5 snin saħansitra huma netaw l-opportunità li jiktbu isimhom fuqha. My name is Hailey and it's written on the ambulance. Ifhem l-esperjenza ta' ambulanza huwa dejjem ikraħ, anke għalina l-kbar meta tidħol f'ambulanza. Naħseb huwa għan nobla ħafna, it-tfal għalmenu hija xi ħaġa sabiħa, it's like an ice cream van. L-ambulanza inxtrat b'investiment ta' 30,000 euro, flus li nġabru minn attivitajiet li saru grazzi għall-kollaborazzjoni bejn il-Malta Red Cross u l-Malta Rotary Club.